Ma jsemmawx leħenhom bħal qnipen fil-festi tagħna. Anqas ma jagħmlu ħsejjes bħal murtali, imma biskitt tagħhom waqt li miexja bl-ordni fil-purċissjonijiet reliġjużi tal-parroċċi tagħna għandhom is-seħer li jħallu toma ta' solennità kbira. Dawn huma l-fratellanzi li jimxu f'ras kull purċissjoni li jsiru fl-ibliet u fl-irħula tagħna matul hekk sena. Kull fratellanza għandha l-istandard tagħha. Is-salib biż-żewġ lanterni miegħu, is-surġentina, il-medaljuni sbieħ tar-retturi u fuq kollox l-aqwa ħaġa li tagħmel fratellanza għaqda ħajja, il-fratelli b'dak l-ilbies sempliċi imma fl-istess ħin eleganti. Il-kuluri varji tal-istandardi u l-muzzetti tal-fratelli jagħmlu kontrast mill-isbaħ fil-festi tagħna. Il-vjola ħafna drabi assoċjat mad-duluri ta' Omna Marja Santissima, jew mal-Om u l-ġmil tal-Karmelu. L-aħdar mal-Arkanġlu San Mikiel, jew ma' Santu Rokku. L-abjad f'bosta parroċċi huwa marbut mal-Madonna tar-Rużarju. Il-waqt iċ-ċelest ma' San Ġusepp, jew mal-Kunċizzjoni. L-iswed mal-Madonna taċ-Ċintura u l-aħmar huwa dejjem assoċjat mas-Santissimu Sagrament, għat li hawn ukoll fratellanzi ta' Qaddisin Martri li wkoll jużaw l-aħmar bħal ngħidu aħna Santa Katarina, San Pawl, San Publiu, Sant'Andrija u oħrajn. Fil-purċissjonijiet, il-fratellanzi ma jimxux kif ifettlilhom imma bl-ordni tal-preċedenza. Mela, ġeneralment l-ewwel fratellanza li tibda il-purċissjoni tkun dik li tkun l-aħħar waħda li twaqfet fil-parroċċa. L-aħħar fratellanza li timxi u li allura tieħu l-preċedenza fuq kull fratellanza hija dik tas-Santissimu Sagrament. B'dikrit ta' 12 ta' Marzu 1675, Monsinjur Astirja kien ordna li f'kull parroċċa għandu jkun hemm fratellanza tas-Sagrament u li l-membri tagħha jakkumpanjaw fil-vjatku tal-morda fil-purċissjoni li kienet issir kull tielet ħadd tax-xahar is-Sagrament madwar il-Knisja u naturalment fil-purċissjonijiet kollha tal-parroċċa b'mod speċjali fil-festi tal-Ewkaristija. Il-fratellanzi mhumiex xi ħaġa avventata f'Malta biss. Ħafna minnhom huma msieħba ma' fratellanzi f'Ruma u ordnijiet reliġjużi bħal ngħidu aħna taċ-Ċintura mal-Agostinjani jew tar-Rużarju mad-Dominikani. L-irġiel li kienu u li għadhom jisibu fil-fratellanzi preferiti tagħhom minħabba xi devozzjoni partikolari jew sena li jkollhom iridu jilbsu l-ilbies distintiv tagħhom kif ikun imniżżel fid-digriet tat-twaqqif tal-fratellanza. Normalment din il-libsa kienet tkun twila sal-art bajda silġ biex tfakkar li l-fratell kemm jista' jkun għandu jgħoss il-virtu tas-safa. Nistgħu ngħidu li hija drawwa sabiħa u antika tagħna f'Malta li l-kunfratija tkun illantata u kollha pjegata. Drawwa li għandna nibqgħu nżommu għax turi ċertu ndafa u serjetà. Il-kordun li huwa speċi ta' ħabel li jfakkar fiċ-ċaħdiet u l-penitenzi li rridu nagħmlu fil-ħajja l-isranija. Dan ukoll il-ħidma tiegħu hija xi ħaġa Maltija li kien jinħadem kemm minn xi sorijiet kif ukoll minn nisa tad-dar. Għall-grazzja t'Alla din is-sena partikolari ma tlifniex għax fadal min jaf jaħdem dawn il-kurduni sbieħ.
Il-kulur tal-mozzetta ukoll għandu rabta ma' xi virtu partikolari. Il-vjola mal-penitenza, l-abjad mas-safa u l-aħmar mad-dem imqaddes ta' Kristu jew il-martirju. U l-kuruna kbira tar-rożarju li tintlibes mill-fratell in-naħa tgħid ix-xellugija sewwa sew kif tintlibes mill-patrijiet Dominikani ma' qaddhom fuq ix-xellug. Din hija s-simbolu tat-talb. Hawn ta' min jirrimarka li anke l-kavallieri ix-xabla li kienet l-arma kontra l-edewwa kienu jilbsuha fuq ix-xellug biex meta jinqala l-bżonn bit il-leminija jisiltuha t-taqbida. U jekk ix-xabla hija l-arma kontra l-għadu tal-ġisem, hekk ukoll il-kuruna tar-Rożarju hija l-arma qawwija kontra t-tentazzjonijiet tar-ruħ. B'hekk din l-użanza li nilbsu l-kuruna in-naħa tax-xellug. Is-surġentina hija speċi ta' bastun li bih is-surġent tal-fratellanza jżomm l-ordni kemm mal-fratelli u kemm man-nies biex fost affarijiet oħra ma jħallihomx jaqsmu għad-doċċ il-proċessjoni. Mela kollox għandu skop u meta tinżamm l-ordni u s-serjetà f'dawn il-fratellanzi jkun fihom għaxqa u jkomplu jżidu mas-solennità tal-festi reliġjużi tagħna. Ta' min jagħmel appell lill-irġiel dilettanti tal-festi biex jieħdu sehem f'dawn il-proċessjonijiet. Jekk minnu dilettant u jħobb id-drawwiet u l-użanzi sbieħ li tant niftaħru bihom, ma jagħmilx ftit sagrifiċċju u jkun parti mill-proċessjoni, min ħajħu sehem fiha? Min mhux dilettant mhux ħajħu sehem żgur. Mela rridu nkunu aħna li nożżu l-wirt li ħallewna ta' qabilna ħalli l-proċessjonijiet tagħna nibqgħu narawhom serji u devozzjonali kif jixraq lill-liturġija.